Ilkom għal-program tlaqna Igor illum ħajkolli personalità oħra attriċi fil-karozza tagħna. Ta' tlaqna jiena hawnhekk wasalt għaliha wkoll, għamilna għall-indicator ħa nieqafna fil-ġemp, niftħula l-bieba tal-karozza tagħna u magħna fil-karozza ta' tlaqna għandna l-ħadd ħlief lil Simon De Battista. Kif inti dilli? Jien ninsab tajjeb, inti kif inti? Jiena mhux ħażin grazzi. Tajjeb, ħa nitolbok tagħmel is-seatbelt tajjeb u nitolbok tilbes il-mikrofon u kemm tqabdu. Waħda jekkara. Ek tajjeb. Tlaqna ħna Simon. Nistgħu nitilqu jiva. Nistgħu nitilqu, tlaqna ħammorru. Simon, jiena kont qed ngħidilhom li aħna naraw fuq televiżjonijiet tagħna. Iva, u li tillejl galor. U li tillejl issa. Eżatt, eżatt, eżatt. Però rajnik f'ħafna iktar affarijiet, f'ħafna iktar produzzjonijiet. U għall-post ta' snin issa wkoll. L-ewwel ħaġa, x'ikem ilek fit-teatru fuq televiżjoni? Naqra domanda jibsa jiena inni minn mindu kont tifla nista' ngħid. Però taf ittim aħna dak iż-żmien ma kenniex il-lussu li għandhom illum li għandek ħafna drama companies fejn inti tista' tmur titgħallem drama. Min qed żgħira fiż-żminna ma kienux jeżistu dawn, jiġifieri aħna konna nagħmlu naqra drama jien qatt ma kien finix jgħid dejjem nipprova nipponta subbajja forsi jażluni f'xi prize day jew f'xi attività li kienet issir l-iskola jew il-mużew dak iż-żmien. Ġifieri dejjem kont iddefes għalihom. Iva, kont nidħol għalihom b'ruħu ġismi. U mbagħad meta kelli 16-il sena kelli l-opportunità li nibda drama center dak iż-żmien li mtada. Eżatt. U minn hemmhekk ħarixlu. Ġifieri bqajt għaddejja bid-drama. Bqajt għaddejja. Eżatt. U dal-aħħar ukoll ħadd semmu li tillejl ukoll waħda wkoll naħseb produzzjoni kbira ħafna li ħafna. Li ma ksarx li se jkollha daqshekk nammetti li ma ksarx li ħajkollha daqshekk udjenza. Però kull fejn immorru jgħidulna prosetta u li tillejl kemm nieħdu pjaċir naraw u f'xi dwejja għax ħajspiċċa. Dik xi ħaġa li tina sodisfazzjoni x'wara kollox. L-ikbar sodisfazzjoni tal-attur huwa li jseguh. Isma' jien biex taqgħod insaqsilek però sewwa kif jirnexxilek pereżempju jkollok parti u jkollok parti wkoll ma' raġel tiegħek. Ifimni, aħna jina u r-raġel drajna. Illum il-ġolta b'sepp ormaj. Nifilmja u flimkien, naħdmu flimkien, ġifiri, anzi għandna kemistri tajba ħafna flimkien għaliex nifmu ħafna xulxin anka b'sempliċiment ħarsa. Però ma jfissirx li jina ma r-raġel biss naħdem, ġifiri jina r-raġel drajtu kol jidderġini, anka meta jkollok xejni, forsi daqxej intimi ma raġel ieħor, għallu dikku daqxej skomda. Imma dik naħseb parti mill-professjonalità. Ekku, imma dak il-ħin aħna, anka jekk jekk kemm jekk ikun ir-raġel tiegħi u kemm jekk ma jkunx, kemm jekk ikun qed jidderġini u kemm jekk ma jkunx, aħna dak il-ħin ma nkunux lir-raġel u l-mara ta' xulxin. Jiġifieri le, jekk ikollu r-rabja miegħi, anzi kont ħafna drabi iktar jir-rabja miegħi milli matturi oħra meta jkun qed jidderġi, jiġifieri normali. Imma fis-sens ma dak il-ħin jgħid li jiena nkun qed inqisek bħala attriċi mhux bħala Simon. Eżatt. U l-istess jiena, ġifieri dak il-ħin ma narax lill-ivan imma nara lill-karattru li nkun qed ninterpreta l-parti miegħu. Tajjeb, di bdejjem x'taqgħod insaqsijiekom però għax. Dak il-ħin importanti ħafna dik, għax inkella l-ewwel ħaġa inti qed tidħol fil-karattru u titinsa lil Simon. Dak il-ħin jiena kif nidħol fis-sett u kif nilbes il-kostum, speċjalment ikolli xi kostum bħalu li tillejl. Kostumi dawk li nagħtiha jiena jiena nħobb ħafna drama antika u Charles Stroud insellu jaf kemm inħobbhom u kif jgħajat li mill-ewwel anke jekk ma jkollux ma tkunx tal-epoka tgħidi veri, ma Charles inħobb naħdem ħafna jiena. Però meta tkun tal-epoka xi ħaġa li iddaħlek aktar fl-atmosfera għax tibda tara dak is-sett, dak il-kostum u tinsa lilek innifsek. Ti dejjem x'taqgħod tinsaqsija lil atturi jew kellha attriċi. Kemm hi diffiċli, x'inhi l-iktar faċli biex tidħol fil-karattru li tkun ħadd interpreta jew kellha mbagħad biex tiġi biex toħroġ mill-karattru li tkun ħadd interpreta? Dik kultant hija diffiċli iva l-attur li joħroġ mill-karattru aktar li jidħol. Għax li jidħol inti tkun qejlek tistudjah, taħdem fuq u minn qabel ma tibda taħdem il-play jew il-dram li tkun qed tagħmel. Ġifieri aħna jkollna ħin ta' preparamenti mhux biss biex tistudja l-lines. Anzi na kważi kważi ngħid li studja l-lines dawk l-aħħar ħaġa li nagħtihom importanza. Għaliex? Għax inti l-iktar ħaġa importanti hija li tidħol f'karattru differenti. U dak
dak issa bixta drama li inti mintix qed tinterpreta l-karattru tiegħek imma qed tinterpreta karattru kompletament iktar ma tkun differenti iktar ikun challenging għall-attur imma jieħu pjaċir. Imma fl-istess ħin imbagħad hija faċli ħafna fil-fatt barra minn Malta u anke se jkollhom anke psychologists magħhom meta jkollhom ċertu karattru challenging li jkun diffiċli biex joħorġu minnu. Tismagħ anke f'atturi barranin. U darba smajta, li mhix dejjem faċli. Fil-fatt nsemmi pereżempju drama partikolari, mhux l-ewwel darba, pereżempju van kellu parti f'Salb it-Toroq. U mhux l-ewwel darba li biex inċajta ngħidlu, Ivan, għadek minn tix ġewwa hawnhekk. Ġifieri tgħidil wkoll. Jew ġieli jgħidalili pereżempju, jgħidli bħalissa m'intix dak il-karattru inti. Oh, switchja. Ġifieri jaf tkun diffiċli. Hija ġieli eħe, tant tkun ilek speċjalment jekk tkun ilek tagħmlu. Eżatt. Kollok pereżempju xi tliet seasons, erba' seasons fuq dak il-da mhux tidħol fil-karattru. U naħseb il-limbat anke n-nies minn barra wkoll ma tantx ikunu jistgħu jgħinu biex inti toħroġ għax dan, immaġina ħafna nies jiġu jgħidulek ma speċi proset naraw. U hekk naħseb iktar imbagħad tkun diffiċli biex dak li jkun joħroġ minn. Iktar milli tkun diffiċli n-nies ċert ħafna drabi u għallum forsi naqset xi ftit. Hija li n-nies jaħsbuk li inti għadek dak il-karattru. Pereżempju kif taħdem karattru ta' kattif. Għadna sal-lum, pereżempju, li Livan jgħidlu Marelli mani fil-ħekx fuq li tillej. Kemm int kattif. Mani fil-ħekx ikolli qed tidħol fuq l-iskena f'dik xemma. Allura dik inti tibda tgħid. F'qalbek tgħid eħe żinja li qed taħdem tajba l-parti, imma fl-istess ħin hija dik forsi ma tantx tgħidlek tgħidhom mera da se kattif. Imma dak huwa parti mix-xogħol. Parti mix-xogħol. Simon, apparti t-televizjoni, Simon x'tagħmel imbagħad? Mela, Simon bidla daqsxejn il-ġeneru tax-xogħol tagħha minn mill-COVID l-hawn. Għaliex xina kont jiġifieri f'televiżjoni tista' tgħid naħseb tliet kwarti tal-ġurnata, kont nippreżenta, nikseb artikli fuq il-gazzetta, nallem drama. Illum il-ġurnata xorta ħallej ċertu affarijiet għax diffiċli biex taqtaħħom ċubbum. Però llum hemm Learning Support Educator, LSC. Alright. Xogħol nħobbhom ħafna, jiena nħobb ħafna naħdem ma' tfal. U dejjem xtaqt li dak ix-xogħol dejjem kien jogħġobni, jiġifieri. U iddeċidejt li fil-COVID sibt ruħi m'għandix nagħmel. Taf kif jiġri lek speċjalment fil-bidu kien. Ħafna nies infintaw ħafna affarijiet fil-COVID. Int kont waħda minn dawn. Jiena kont waħda minn dawk li biddilt il-ġob. Però ma jiddispjaċinix, imma bdejt kors, bdejt nistudja, komplejt nistudja, għadni nistudja fuq is-suġġett u nħobbu ħafna s-suġġett li għandi. U titgħallem ħafna. U xorta però ħallejt ġifieri l-laqta ta' drama ma ma qtajtiex, ġifieri xorta. Żammejt hemmhekk. Ekku, xorta bqajna llum nagħlmu studenti u nwasluhom ma' Trinity, exams. U nikteb ukoll artiklu fuq il-gazzetta darba fil-ġimgħa kulturali, xi naħobb ħafna l-kultura. U nippreżenta wkoll fuq ir-radio, pereżempju nagħmel programm darba fil-ġimgħa fuq ir-radio. Ġifieri daw l-affarijiet xorta ħallejthom, imma naqqast minnhom għaliex imbagħad ix-xogħol ieħor ħadli ħafna ħin. Eżatt. Simon, kieku jkolli ngħidlek però? Kieku jkollok terġa' titwielet u ħatagħżel ġobb ieħor? Ċikum? Kien diffiċli. Tfal jitqu jiena meta ngħidilhom taf x'assilla jikber la tikber tgħidli li ngħidil laqas jien. Għaliex diffiċli ħafna. Biex kienx ix-xogħol tal-liema, għax inkollox jogħġobni, allura għandi problema. Ma nistax ngħid pereżempju kieku hija ħasra twilet minn ġdid li kont nagħmel żgur hija li kont neħu l-iskola iktar bis-serjetà meta kont tifla. Konna ta' ħafna importanza drama u l-iskola ma tantx kont inħobba jien meta kont tifla. Naħseb xi ħaġa li kont nagħmel żgur kont inħodd iktar bis-serjetà. Imma naħseb ix-xogħol tal-liema jogħġobni ħafna. Ix-xogħol tal-liema. Iva, iva, jogħġobni mod. Kieku ħajjiġik student jew kellha student jew kellha studenta quddiemek sewwa. U ħajjlek isma' jiena bħal speċi dejjem ammirajtek fil-karriera tat-televiżjoni tiegħek, tista' tini parir minn fejn għandi nibda. X'ikun il-parir tiegħek? Fil-fatt isaqsu ili din.
نيدلهم الأول ما تتعمل هي اللي تبدأ تخو كورسس وتعرق دك دك إدرام إيش هدك تعلي قال ايش دراما ما يفسرش لي ادين دينا اتضايقني الفات لي لا ولا ندير فوق التلفزيون ديك ميش دراما امبورتانتي انكا يك في الحياة ما تريتش انت ترجت فوق البالكي او فوق التلفزيون الدراما هي امبورتانتي الكل شينا شي حاجه اللي عندنا نفس تزحفنا في الاستوديو تي اي هي لي ندخل دراما انكا في كل سوجيت الاسكولا قال ايش الرول بلاي احنا نسيهو الرول بلاي الرول بلاي في السوجيتي jienu lill-student l-ewwel ħaġa joġbu aktar is-suġġett u jħobb jaċir jitgħallem. Għaliex id-drama mhix qiegħda għal min dik il-ħaġa li huwa jma drama hija żejda fl-iskola għalfejn jagħmluha. Hija ħażina ħafna. Għaliex it-tfal mhux id-drama mhix qiegħda biss biex jiena nidher fuq it-television u min jgħid li jiena nixtieq nibda dik il-karriera ngħidlek ibda aħdem, għamil, kompli f'dan is-suġġett. Interpreta karattri differenti anke jekk qed taqra ktieb pereżempju. U jekk qed vera tħossu li huwa ġo fik, kompli studja fuq. Kompli tgħallem, kompli hawn ħafna courses illum hawn ħafna opportunitajiet. Taqtax qalbek se ssib ħafna bibin m'għidx hekk bħal kull. Eżatt. Talent ieħor bħal kull karriera oħra fil-ħajja. Bħal kull ġob ieħor, jiġifieri dina xejn mhu faċli fil-ħajja. Alla ħares taqta' qalbek mal-ewwel bib li jingħala. Għax kieku ma tagħmel xejn. Eżatt, eżatt, jiena dejjem. Dik dejjem ngħidha jiena. Però ma tiġ taqta' qalbek, trid tibqa' dejja u jekk inti vera tħobbu dan il-ħaġa li trid, dan il-karriera li tixtieq taqbad jew dat-talent li għandek, inti tħoss waħdek. Jekk għandek it-talent, tħoss li dak huwa t-talent tiegħek. Eżatt. U jekk qed tmur il-quddiem fih, jekk ma tkunx il-karriera tiegħek jew inkella ma tkunx ġo fik, inti tħossok ukoll tgħid le. U jista' jkun il-pass li tibda taħseb għal karriera oħra li taf imbagħad tkun il-karriera. Huja fiha f'waħda twaslek għal karriera oħra. Eżatt, eżatt, eżatt. Naqbel miegħek. Simon, aħna baqalna l-aħħar ftit fin ukoll biex naslu għad-destinazzjoni tagħna. Grazzi ħafna talli kont magħna vera ħadd gost nitkellem. Illum naħseb l-ewwel darba aħna qatt ma jidher li ntqajna qabel. Le, qatt ma ltqajna. Però l-ismek ismek mhux se ninsih żgur eh. X'in għandi t-tifel iżgħir bħalek ismek. Ismu din lin ukoll, xi ħlew tajjeb. Allura l-żgur mhux se ninsih ismek. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Grazzi ħafna talli kont magħna jiena f'għaldejjem nawguralek kull suċċess għall-karriera tiegħek. Kif karriera wkoll ġdida bħala LSE. Jiena nagħmel appuntament magħkom għad-darba li issa dan it-tant. Kumplament tas-serata tajba. Ciao! Grazzi, ciao ciao!